44 sena ilu ippakkja l-bagalju bħal Maltin oħra emigra lejn l-Awstralja. Iżda bħalma jgħid huwa stess meta wasal in-naħa l-oħra tad-dinja sab lilu nnifsu prattikament imexxi l-komunità Maltija hekk kif b'differenza l-maġġoranza tal-immigranti Maltin huwa kien gradwat tal-Università. Din ħajjet il-Professur Malti Stephen Gatt ta' 67 sena li f'karriera twila fil-qasam mediku speċjalizza b'mod partikolari fl-anestesija u fl-obstettrija fejn kiteb kważi 300 pubblikazzjoni xjentifika u 5 kotba fost oħrajn. Karriera li ħadet il-professur jikkura u jgħallem mal-erbatirjieħ tad-dinja, ħidma li anke ratu jsir President tas-Soċjetà tal-Obstettrija tal-Asja fost l-oħrajn u anke professur fl-Indonezja. Traveljajt id-dinja bħal ħadd ma traveljat id-dinja u mhux qed ngħidu postijiet tas-soltu fejn imorru dana, ma l-Eżoto, Botswana u Patagonia u Lapland u ħafna postijiet bħal daw. Minkejja li kien ġej minn pajjiż xkejken li sa dak iż-żmien kienu l-waħdiet li semgħu bih, il-Professur Qatt ta' kontribut kbir fil-qasam mediku u ta' dan ġie rikonoxxut. Fl-Awstralja għandi l-Order of Australia u fl-anestesija sal-biraħ lula, il-biraħ lula tawni honorary membership of the Association of Anaesthetists of Malta, l-AAM, u kien hemm biss wieħed qabli li qatt ħada di f'Malta stess, u dan huwa Dr. Nazzareno Azzopparti Zaren, u Zaren huwa wieħed mill-leġendi ta' Malta tax-xogħol li jagħmel fl-anestesija. Iżda minkejja suċċessi personali qatt ma nesa minn fejn beda. F'44 sena li l-Awstralja qatt ma ċċarġajt il-Malti la għal-advice, la għal-medicina u la għal-kura. Il-Maltina li huwa xi ħaġa li tawni ħaġa sabiħa ħafna. U dik kienet l-aħjar edukazzjoni li qatt seta' jkolli. Ma nesaqqat lanqas l-Gżer Maltin hekk kif iżur art twelidu tal-inqas darba fis-sena biex jikkontribwixxi anki fil-qasam mediku. L-iktar ħaġa li għandi sabiħa Malta lija is one of those holy places. Niġi għax nieħu gost niġi għax għandi x'nagħmel, niġi għax hemm xi ħaġa li għandi nagħti lura lil Malta. Min barra l-ħajja biżla tiegħu fil-qasam mediku fl-aħħar snin il-Professur Qatt wettaq ħafna xogħol fil-Federazzjoni tal-Maltin ta' barra li llum il-ġurnata hija kunsill governattiv. Għamel ħafna xogħol għal-Maltin li qegħdin barra imma li huma ċittadini Maltin, pereżempju ċittadinanza doppja, ħafna arranġamenti tas Social Security, ħafna arranġamenti tal-kultura li tinxteret mad-dinja kollha għal Malta. Il-Kunsill magħmul minn 15-il membru minn madwar id-dinja li jitmexxa mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin jiltaqa' darba fis-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.